Wara xi rapporti li deru fl-aħħar jiem f'sezzjoni tal-istampa u li kienu is-suġġett ta' diskussjoni fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, id-Dipartiment tas-Saħħa ordna li ssir investigazzjoni fuq jekk kienx hemm perikli ta' saħħa fl-użu tal-puls fil-kumpless Splash and Fun. Mir-riżultati tal-aħħar analiżi li ġew komunikati mid-Dipartiment tas-Saħħa li sidin fuq talba tagħhom stess u li ntrewew lil One News, jirriżulta li l-livelli fl-ilma tal-puls u fil-kumpless kienu skont il-parametri stabbiliti u aċċettabbli. U għalhekk qatt ma kien hemm ebda periklu għas-saħħa għal dawk li jmorru f'dan il-park għad-divertiment. L-istess operaturi qalu li din hija sitwazzjoni li dejjem kellhom fil-kumpless u kuljum jittieħdu samples mill-istess kumpanija u fuq bażi regolari u spissa minn laboratorju indipendenti imqabda minnhom stess biex jiġi assigurat li kollox ikun skont kif stabbilit mir-regolamenti sanitarji. Tant dawn il-livelli dejjem kienu skont il-parametri stabbiliti mill-awtoritajiet tas-sanità u tant ma kienx hemm perikli fl-użu tal-puls li d-Dipartiment tas-Saħħa u s-Sanità qatt ma ħass ħtieġa li jieħu azzjoni diretta fuq il-kumpless Splash and Fun. L-operaturi rikonoxxew li ġimgħat ilu kien hemm problema ma' vit f'wieħed mill-faċilitajiet sanitarji iżda qalu li malli nġibdet l-attenzjoni fuqu dan ġie rranġat immedjatament. Huma sostnew li huwa fl-aħjar interess tagħhom li jaraw li fil-kumpless tinżamm l-ogħla stat ta' sigurtà u ta' sanità biex dan jibqa' dejjem post sikur għad-divertiment tal-familji.